Aktar minn 260 ħaddiem fiħdan l-74 kunsilli lokali u reġjonali f'Malta u Għawdex se jkunu qed igawdu minn titjib fil-kundizzjonijiet tal-impjieg tagħhom permezz ta' ftehim kollettiv ġdid. Dan il-ftehim se jwassal għal titjib fil-pakkett finanzjarju u jipprovdi opportunitajiet tal-aktar taħriġ matul il-karriera. Preżenti għall-iffirmar kien hemm fost oħrajn il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici u Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Elissin Zerafa-Ċivelli. Spjegat li permezz tal-ftehim il-ħaddiema se jkunu intitolati għal 10 tiem leave kulturali fis-sena meta jintgħażlu biex jirrappreżentaw lil-lokal jew il-pajjiż f'attivitajiet kulturali fostna jew barra. Minn barra dan l-impjegati li jkunu se jirrappreżentaw lil Malta f'attivitajiet sportivi jingħataw leave speċjali skont l-iskemi maħruġa minn Sport Malta. Ħaddiema ġodda se jibbenefikaw minn kuntratt indefinit mill-ewwel, deputizing allowance aħjar u titjib fir-rata tal-performance bonus. One News tkellem għall-President tal-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali Mario Fava fejn tenna l-ftehim minn barra li jara fir-rwol importanti tal-ħaddiema klerikali li jagħtu servizz lil residenti fil-lokalitajiet kollha jawguraw ukoll li joffri opportunità ta' karriri għal dawk li jixtiequ jaħdmu fil-qasam tal-gvern lokali. Għal-qasad rridna naraw li anke f'dan il-ftehim ikun hemm mod u mekkaniżmu kif il-ħaddiema jistgħu jipprogressaw u anke jiżviluppaw il-ħiliet tagħhom. U għalhekk ukoll huwa pass pożittiv ħafna li għall-ewwel darba u hemm abbinat mal-ftehim kollettiv anki sensiela ta' taħriġ li ħajkun organizzat. Naħseb li dan huwa mod eċċellenti u ta' eżempju ta' kif nistgħu nsaħħu anke l-Kunsill Lokali mill-att ta' riżorsi umani biex ikunu f'pożizzjoni aħjar li nkomplu nagħtu servizz aħjar lill-residenti li jgħixu fil-komunitajiet rispettivi tagħna.